lej xiex għandu jħares il-Malti biex ikollu ġejjien aħjar. L-edukazzjoni. L-edukazzjoni. Imma l-edukazzjoni tista' faċilment issir dutrina li ta' tkun problematika. Ismani, aħna għinna bi problema tal-edukazzjoni, għinna ħafna. Aħna bqajna bis-sistema Vittorjana. Il-Vittorjana ħolqu sistema l-Grammar School u l-Public School. Kellek il-Grammar School għal-Popolin. Fejemmek jgħal-mum jisiru soldati, tobdi, bl-uniformi, good morning teacher, ek. Ma taħsibx, li għajdlek il-teacher u avanċelu. Aħna għanna dik il-sistema sal-università ek. Jekk konkret, jina għaluli għal meċaqat ma bort, jekk konkret kull università jgħid xi ħaġa, la, tittajt li għajt il-teacher, il-professur, inkella waħlek da ġifieri. Allora inti għandna il-biċċa l-kbira tal-poplu u għamallemek biex ikun soldat. Allora naturali li mbagħad jiġru wara l-lider, sewwa, u mbagħad għandek kellek fi żmien il-Vittorjani, kellek il-public school. Public school kienet tkun għal tal-flus, għal upper classes. Fej kienu jittrenjawk bil-maqlub li tkun iktar proactive, tkun iktar liberu. Xinti ħatmexxi. To become a leader. Ħatmexxi l-oħrajn. Ja, Malta, għandna San Luigi, per eżempju, St. Edwards, fej, jizmu. U bqajna b'dik is-sistema. Bis-sistema li bissirek jgħidlek. Oġġettivament dawn l-iskejjel jaħdmu kif qed tajt inti ġifieri? Kienu żguru, aktar n-numru ta' Prim-Ministri. Niftakar dawn il-programm fuq St. Edwards. St. Aloysius. St. Aloysius. Għat nara rettatti m'għandix ċans għal-politika jien. Għat ma ġejtaw, m'għandix ċans. Għax veru, hekk kienet taħdem illum. Taħseb li hemm xi kwalità ta' mażunerija għaddejja? Le, mhux mażunerija, mhux mażunerija. Naħseb jiena kwestjoni ta' kif ma taħseb li il-mażunerija x'nija? Network. It's a very big. It becomes a network. It becomes a network. Fil-verità. Fil-fatt. Apparti kif irawmuk ukoll inti meta tiggradwa għal ġo network ta' nies li huma diġà fil-fatt attwalment l-iktar politikanti postijiet għoljin fl-istruttura. L-iktar politikanti li jagħmlu suċċess. Ġeneralment ikunu dawk li jkunu ilhom jafu l-xulxin mill-università pereżempju, kemm fil-kamp nazzjonalista, kemm fil-kamp laburista, you can see it. Daw ilhom jafu l-xulxin minn mill-università. Ġifieri taħdem l-affari, bil-fors taħdem. Tifhimha ġifieri, Issa aħna li għandna bżonnu li ma nibqgħux Fedekadami ħasab li jekk jiftaħ l-università l kulħadd nissa jsiru iktar intelligenti u nibdew iktar naħsbu. Imma le, għax kienet baqa' l-mentalità u għadha hemm li inti tmur l-iskola biex ikollok ġob tajjeb biex tagħmel il-flus. Allora ma tihomx tort in-nies li moħħhom biss fil-flus. Hekk inti minn darek missierek jgħalek mur Surja, mux biex tiftaħ moħħok, mux biex titgħallem, mux biex tkun kapaċi taħseb u tirraġuna, imma le biex tagħmel il-flus. Allora tidniġru ġejna zoppa. Għandna l-flus, però m'għandniex il- Ma naħseb għax ukoll għax aħna ġens li għadu zaħir li saftitilu konna 3/4 minna peasants li ħadd ma kellu fucking xejn. Dik fattu. U allura speċjal l-ewwel għan, kellna vera ftit, imma fis-sens, pereżempju Nanna Ġejn. X'kella Nanna Ġejn, fucking xejn. U n-nies kollha ta' triq tagħha x'kellhom xejn, tal-ħamrun kollu x'kellhom xejn. Ma dik issibhom kollhom kienu. U naħseb li ġara u li l-ewwel provajna naqdu l-ewwel saf ta' bżonnijiet li huwa li jisma' inti tkollok xaġa fil-but biex titma' l-familja jkollok fejn. Ma bissa wasal iż-żmien li dik tinbidel. Eżatt, naqblu. Jiena naħseb biex naqbel perfettament miegħek l-edukazzjoni hija l-problema. Hija soluzzjoni. Hija s-soluzzjoni u hija l-problema fl-istess ħin bħalissa. Il-problema x'qed intuha bis-siek, let's face it tu. Però jiena naħseb ukoll li aħna naqra u memuża ma l-idea tal-edukazzjoni li aħna naqra poplu tad-dutrina, iġifieri. L-ewwel kien il-ħakim kolonjali li jgħidilna xirridu naħsbu. U mbagħad kellek il-Knisja li tgħidlek xi trid taħseb, u mbagħad kellek il-partiti li jgħidulek xi trid taħseb.
li naħseb issa nigradwaw għall-edukazzjoni li mhux tajlek xi trid taħseb imma tajlek kif taħseb, kif tkun kritiku. Iva, żgur, dik Mbagħad inti l-edukazzjoni. tasal għal konklużjonijiet tiegħek, speċjalment intik l-għodda u mbagħad inti tarbel. Isma'